It-titjiriet tal-Air Malta li kienu sejrin lejn l-ajruport ta' Gatwick fl-Ingilterra kellhom jieħdu rotta differenti wara li l-istess ajruport kellu jagħlaq l-ispazju tal-ajru tiegħu. Dan hekk kif l-erba' ntlemħu żewġ drones jittajru fuq l-ajruport. L-Air Malta sejħet laqgħa l-ħamis biex jevalwaw is-sitwazzjoni tal-ajruport ta' Gatwick li kienet qed tagħmel impatt fuq l-ajruplani li kienu sejrin lejn l-istess ajruport. L-Air Malta ħadet deċiżjoni li t-titjiriet isiru xorta waħda, iżda l-ajruplani jieħdu rotta differenti u jitniżlu fl-ajruport ta' Heathrow. Dan sar biex jiġu evitati titjiriet milli jitħassru kompletament u l-passiġġieri jitwasslu għad-destinazzjoni tagħhom. Id-drones intlemħu l-erba' filgħaxija, għal-bidu ntlemaħ drone wieħed iżda wara ftit intlemaħ ieħor. Id-drones baqgħu jidhru sal-ġimgħa filgħaxija. Intant brabta ma' dan l-istess każ, il-Pulizija ta' Sussex tard il-bieraħ filgħaxija arrestat raġel u mara wara r-reġel darb'oħra ttajjar drone fl-istess żona, bir-riżultat li għal xi ħin l-ajruport ta' Gatwick kellu jerġa' jingħalaq. Investigazzjonijiet dwar dan il-każ għadhom għaddejjin u jidher li issa l-ajruport qed jerġa' jopera b'mod normali.